Residenti ta' Marċaxlokk jivvutaw biex il-Monti jibda jiżarma qabel it-tlieta ta' wara nofsinhar b'684 resident minn 771 li vvutaw jivvutaw iva li jaqblu ma' dan. Residenti eligibbli li jivvutaw kien ileħħaq 3204, dawk li ma qablux kienu 76 u 11 il-vot kienu invalidi. F'kumment tas-sindku tal-lokal Horis Gawċi qal li issa l-Kunsill Lokali it-tlieta li ġej se jressaq din l-interpretazzjoni għad-diskussjoni bid-deċiżjoni finali tiġi mibgħuta biex din id-deċiżjoni tiġi evalwata biex tibda fil-prattika. Fl-istess kumment huwa qal li l-Kunsill Xlukkajr stenna li jkun hemm aktar partiċipazzjoni għal dan il-vot. Ix-Xlukkajr is-Sibt kienu msejħa biex jivvutaw f'elezzjoni li ddeċidu jekk il-Monti ta' Marċaxlokk jibdiex jiżarma ftit qabel is-sitta ta' filgħaxija kif fil-fatt jagħmel bħalissa jew jibda jiżarma fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Fl-aħħar jiem fuq NetLive Raymond Tabone mill-Assoċjazzjoni tal-Bejja tal-Monti kien qal li dan ir-referendum kien sar bi ftit konsultazzjoni magħhom. Infatti l-ħamis li għadda ġiet imsejħa laqgħa bejn il-Kunsill u din l-assoċjazzjoni.